missier. F'każ ta' paternità aħna naraw jekk it-tarbija tifel jew tifla birtiġ nofs id-DNA mant il-missier. Kif rajna fuq din il-parti tad-DNA analizzata, it-tarbija trid taqbel ukoll fi 15 oħra partijiet tad-DNA analizzati, ġif mhux li taqbel waħda biss, trid taqbel f'kollha u hekk jiġi konfermat li dak huwa missier it-tarbija. Grazzi Dr. Kassar ta' dik l-ispjegazzjoni u ngħaddu issa biex insegwu l-ewwel parti ta' dan is-servizz. Gregor Mendel u l-istudju tiegħu fis-seklu 19. L-ewwel xjentist li kien ta' dawl dwar l-eredità ġenetika kien Gregor Mendel. Huwa kien patri Awstrijak li kien iqatta ħafna ħin jiżra l-pjanti fil-ġardina tal-monasteru fejn kien jgħix. L-ewwel studju tiegħu bdihom bil-pjanti tal-piżelli billi qatt josserva l-karatteristiċi tal-pjanti u l-fjuri u l-frott tagħhom u l-karatteristiċi li jiżviluppaw meta jnissel iżrieraħ minn dawn il-pjanti. Huwa beda jinduna li jekk jiżra żerrija minn pjanti qosra, jikbru pjanti qosra. Jekk jiżra żerrija minn pjanti twal, jikbru pjanti twal. Iżda jekk jiżra żerrija mnisla minn pjanta twila ma' pjanta qasira, wieħed minn dawn iż-żewġ karatteristiċi kien jirbaħ dejjem. Hawnhekk kien ikkonkluda li jeżistu genes dominanti u genes recessive. Huwa għamel ħafna aktar studju bil-kulur tal-fjuri u bit-tip ta' frott li l-pjanta tipproduċi u wasal għal diversi konklużjonijiet illi kienu l-bidu tal-istudji tal-ġenetika fl-1865. Minn dak iż-żmien ix-xjentisti bdew jistaqsu diversi mistoqsijiet dwar karatteristiċi fin-nies għaliex l-għajnejn ta' tfal ikunu bħal dawk tal-ġenituri jew differenti. Sissa ħadd ma kien għadu jaf li l-karatteristiċi kollha li l-bnedmin ikollhom ikunu wirtuhom nofshom mingħand l-omm u nofshom mingħand il-missier fuq kromożomi. Imbagħad komplew ir-riċerka sakemm ikkonkludew li f'ġisimna hemm genes li huma dominanti u genes li huma recessive, l-istess bħalma kien sab Gregor Mendel fil-pjanti. Wara, ix-xjentisti sabu li ġin wieħed jista' jiddetermina karatteristika waħda. Iżda jista' jkun il-każ li karatteristika waħda tkun iddeterminata minn numru ta' genes u għalhekk hawnhekk l-istudju jkun xi ftit aktar ikkomplikat. Issa nixtieq insaqsik x'inhuma genealogical studies? Mela, meta nitkellmu fuq genealogical studies huwa li qed tipprova tibni family tree. Issa l-family tree tista' tibniha billi tmur tfittex fl-arkivju ssib dokumenti antiki. Imma tista' tibniha wkoll billi tagħmel dawn tipi ta' testijiet, pereżempju, tittestja l-Y chromosome meta tnittestja l-YSTRs. Il-Y chromosome tintired dejjem mill-missier għall-liben. U għalhekk tul ħafna ġenerazzjonijiet tibqa' dejjem l-istess. Hemm papers li jgħidu l-Y chromosome tibqa' l-istess anki sa 50 generations. Jiġifieri jekk tistudja l-Y chromosome f'nies li għandhom l-istess kuljum, tista' ssib li nies li jiġu minn xulxin, pereżempju l-istess buż nannu tagħhom 50 ġenerazzjoni l-bot. U llum ma jafux li jiġu minn xulxin, imma fil-fatt ikunu ġew mill-istess buż nannu. Jeżistu wkoll il-mitochondrial DNA. Mitochondrial DNA għandek il-problema tal-kuljum. Ma tistax tuża l-kuljum biex tmur lura, fis-sens li l-mitochondrial DNA jintired minn dejjem l-omm għal ulieda. Ġifieri l-missier qatt ma jittrażmett il-mitochondrial DNA. U tista' allura l-mitochondrial DNA tmur lura min naħa tal-omm. Dat-test ukoll jintuża pereżempju jkun hemm żewġ titfal u jridu jaraw mhix tal-istess omm. U jsir it-test tal-mitochondrial DNA biex jaraw mhix tal-istess omm. Nirringrazzjak ta' dik l-informazzjoni, ħanerġgħu inkomplu naraw parti oħra mill-feature imbagħad wara ħaniltaqgħu ma' xjentista oħra. Ix-xjentisti ma waqfux jistudjaw dwar l-eredità ġenetika, fil-bidu tas-seklu 20 skoprew l-4 tipi ta' dem fin-nies. Fl-1920 ix-xjentisti ndunaw li t-tip ta' dem jiġi ereditat mill-ġenituri.
Għalhekk ħasbu li billi jkunu jafu t-tip tad-demm tal-persuna, ikunu jistgħu jużaw din l-informazzjoni biex jiskopru minnu l-missier tagħha minn numru żgħir ta' rġiel li kollha jistgħu jkunu possibilment il-missier. Iżda peress li l-informazzjoni fuq it-tip ta' demm hija limitata, kienet diffiċli biex wieħed isib 100% b'ċertezza ir-relazzjoni bijoloġika kompluta. Dan għaliex jekk il-persuna jkollha t-tip tad-demm A u l-om għandha t-tip AB, allura l-missier seta' kien A, B, AB jew O. Il-konklużjoni hi li l-ebda raġel ma jista' jkun eliminat. Fl-aħħar ix-xjentisti kkonkludew li permezz tat-tipi tad-demm jista' jkun hemm ċertezza biss ta' 30%. U għalhekk din it-teknika ma tistax tiġi użata għal skopijiet ta' parental testing. Fil-bidu tal-1930, xjentisti skoprew proteini oħra fuq demm li setgħu jintużaw biex jidentifikaw lil persuni. Dawn kienu ir-rhesus, kell u dafi blood grouping systems. Ix-xjentisti reġgħu ħasbu li dawn setgħu jgħinu biex isibu il-missier ta' persuna. Iżda l-konklużjonijiet reġgħu kienu li din it-teknika seta' tkun korretta sa 40% biss. Fl-1953 ġie skopert id-DNA. Rosalind Franklin, Maurice Wilkins u Raymond Gosling kienu fost l-ewwel xjentisti li skoprew id-DNA. Dawn użaw il-X-ray diffraction analysis u raw li DNA huwa magħmul minn strutturi fil-forom ta' sellum imdawwar bl-iskaluni tiegħu ikunu molekoli li jeħlu flimkien minn nofs. Fl-istess sena, James Watson u Francis Grech żviluppaw il-mudell ta' DNA. Wara t-tieni parti ta' servizz li għandna kif segwejna issa sa niltaqa' mat-tieni xjentista illi taħdem f'dan il-laboratorju, Dr. Claire Bartolo, u se nsaqsija x'inhuma l-molecular diagnostic testing. Molecular diagnostic testing huwa testing għal mart kroniku, għal tip ta' mart li jintiret sexually transmitted diseases u bażikament it-testijiet aħna nagħmluhom mid-DNA, jiġifieri tista' minn ħafna kampjuni differenti, pereżempju demm, urine, swabs, nistgħu noħorġu DNA u mbagħad nagħmlu proċess li with PCR fejn amplifikaw il-biċċa ta' DNA li hu ta' interess biex ovvjament tara kemm iżjed kopji li tkun tista' tara. Mbagħad dan naraw jew bil-ġel electrophoresis jew capillary electrophoresis biex naraw ir-riżultat. Testijiet nużawhom biex naraw pereżempju l-preżenza jew m'hemmx il-virus partikolari li nkun qed nittestjaw għalih. Jew inkella anki biex naraw kemm hemm ammont ta' virus. Eżempji ta' testijiet li nagħmlu, speċjalment is-sexually transmitted diseases huma l-chlamydia, il-gonorrhea, human papilloma virus, nagħmlu wkoll herpes simplex virus, u mbagħad hemm ukoll il-hepatitis C, il-hepatitis B, u dawn apparti li naraw il-preżenza jew jekk hemm jew m'hemmx, nistgħu naraw ukoll l-ammont. Ġifieri jekk ikun hemm pazjent li jaf li għandu il-preżenza ta' hepatitis C, pereżempju, u mbagħad nistgħu nifollowjaw dan il-pazjent biex naraw kemm hu effettiv il-treatment li jkun qed jieħu l-pazjent. Ġifieri nkunu nistgħu nagħtu numru għal kemm għandu viruses fil-ġisem tiegħu.